feel it coming. Ready for the world we're taking. All you ever wanted is here. The world is waiting for you. Kemm importanti li nieqfu hekk Melvin ma kint imexili. Li tieqfu u tħarsu lejn xulxin. Tieqfu u tapprezzaw is-sagrifiċċji li intom tagħmlu għal xulxin, għal Maeve, għal familja. Jena Melvin, nieħu lilek Mexilin b'marti u nwedek li nżomm ruħi fidilek fir-risk. Tajjeb ħażin fil-marti fis-saħħa u li nħobbok nirrispettak tul ħajti kollha. Mexilin, ħu dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lejk fl-isem tal-Missier u tal-Ibenu tal-Ispirtu Sant.